Intlaħaq ftehim bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM dwar il-kwistjonijiet kollha pendenti dwar it-tmexxija ta' 3 sptarijiet li fil-ġimgħat li għaddew bdiet tamministra l-kumpanija Amerikana Stewart Healthcare. F'konferenza tal-aħbarijiet illi matula ġie sġillat il-ftehim, ingħati li l-qbil ser wassal għal serħan tal-moħħ kemm tal-pazjenti Maltin u Għawċin kif ukoll għat-tobba f'pajjiżna. Il-President tal-MAM, Dr. Maltin Balzan, esprima s-sodisfazzjon tiegħu illi wara ġimgħat ta' diskussjonijiet intlaħaq dan il-qbil u li ser jirregola r-relazzjonijiet bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Qal li dan il-ftehim ser ikun ta' benefiċċju kemm għall-pazjenti kif ukoll għat-tobba. Iserħinna moħħna li aħna t-tobba sibqgħu kollha impjegati tal-Gvern jirrispondu bażikament lill-Gvern fil-figura tal-Chief Medical Officer. U dak li għandna huwa sewa l-preżent u sewa l-futur u bħala tobba jagħtina serħan ta' moħħ. U naħseb li t-tmexxija tat-tobba se tirqa' f'idejn il-Gvern hija ta' serħan ta' moħħ għall-pazjenti wkoll. Sodisfatt imma dwar dawn id-diskussjonijiet li saru tul dawn l-aħħar xhur? Mela, aħna naħsbu li l-oġġettivi tagħna jiġifieri li t-tobba kollha jibqgħu mal-Gvern u li nirrispondu ġifi intlaħqu. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn iddikjara li t-tobba li huma impjegati fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, l-Isptar Karin Grek u l-Isptar San Luqa huma kollha ħaddiema tal-Gvern. Huwa semma li matul dawn id-diskussjonijiet, il-Gvern laqgħat talba tal-MAM li jagħti salarji blura lit-tobba kollha li għal snin sħaħ ħadmu festi pubbliċi u li ma tħallsux kemm suppost kellhom jingħataw. Mawa News, il-Ministru Fearn fisser dan il-qbil li ntlaħaq bejn il-Gvern u l-MAM bħala wieħed ta' garanzija lil pazjenti Maltin u Għawċin u li huma ser jibqgħu jerċievu l-kura mingħajr ħlas u tal-ogħla livell. Permezz dan il-ftehim aħna nibqgħu insostnu li l-kura tas-saħħa għal Maltin u Għawċin tkun mingħajr ħlas, li t-tobba li huma impjegati anke fil-isptarijiet ta' Stewart ħajkunu impjegati mal-Gvern bil-kondizzjonijiet tal-collective agreement u l-paga toħroġ minn il-Gvern. U li allura il-sistema tas saħħa ta' nissa tkun tista' permezz tal-investiment ta' Stewart illi ħajlaħħaq il-mijiet tal-miljuni nagħmlu dan it-titjib illi aħna nixtiequ. Din hija minn dejjem kienet il-viżjoni tagħna illi nagħmlu qabża kbira fil-kwalità biex inkollna livell tas-saħħa ta' livell mondjali. Huwa saħaq illi dawn kienu diskussjonijiet onesti u li fl-aħħar mill-aħħar rebaħ il-pazjent. Ma nistax ngħid li kienu diskussjonijiet ma kienu diskussjonijiet onesti u fl-aħħar mill-aħħar rebaħ il-pazjent. Ġifieri il-pazjent issa Malti u Għawċi huwa assigurat illi ħajkun hemm tip sostanzjali fil-mod kif nagħtu s-servizz tas-saħħa, speċjalment dawk l-isptarijiet illi huma parti mill-public-private partnership. Intant, Stewart Healthcare laqgħu l-ftehim illi sar bejn il-Gvern u l-MAM u tennew l-impenn tagħhom illi jaħdmu ma' dawk kollha involuti bilan li jassigura l-aqwa kura medika għal pazjenti Maltin u Għawċin.